Il-Partit Laburista jrid li tmexxija tal-PBS tibqa' tikser l-ordni tal-qorti u taġixxi kontra l-kelma tal-imħallef Miriam Heyman. Dan kif wara li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fetaħ każ il-qorti għan-nom tal-istess partit sabiex il-PBS jieqaf ixandar spots politiċi u partiġani li jmorru kontra l-Kostruzzjoni u l-bilanċ fix-xandir, l-istess imħallef tul il-jum ta' tnejn ordnat illi b'mod temporanju ir-reklami tal-baġit tal-gvern jifqu sakemm jinstema' smigħ tal-każ fil-qorti. Madankollu jidher illi t-tmexxija tal-PBS ġiet prattikament taqgħu tqum kompletament minn din l-ordni. Bir-reklami jissoktaw kemm tul il-jum ta' tnejn, it-tlieta, l-erba' u anke l-ħamis bil-Partit Nazzjonalista jitlob lill-imħallef biex tieħu azzjoni skont kif jidri l-aktar xieraq. U minflok il-Partit Laburista jħalli l-istituzzjonijiet jaħdmu jirrispetta dak li jkun miktub fil-Kostituzzjoni ta' Malta u l-ordnijiet tal-ġudikatura għażel illi jorganizza konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-MPs Laburisti Alexa Ġussaliba u Daniel Attard propju sabiex jattakka tali deċiżjoni u jfaħħar l-imġiba li marret kontra dak li talbet u ordnat l-imħallef Heyman. Kollox beda il-ħadd 27 ta' Ottubru meta lejlet il-budget fuq ix-xandir tal-Istat ġie mxandar reklam fejn fost oħrajn b'ħafna pompi il-Prim Ministru Robert Abela beda jħejji lin-nies għad-diskors tal-budget b'mod illi bosta ddeskrivaw bħala partiġan. Iżda skont Ġussaliba l-fatt li l-Gvern ġab in-nies jitkellmu konvenjentament favorih u li tkellmu wkoll Robert Abela ma jara xejn ħażin. Ma nara l-ebda materjali ta' politika partiġjana illi għandu jwassal għal dawn id-diskussjonijiet kemm Il-promo tal-ħadd ma taħsibx li kien illegali dik id-domanda? Ma naħsibx li huwa legali, l-ebda wieħed minn dawn il-promos għalija ma jaqa' fil-faxxa ta' politika partiġjana. Il-fatt jibqa' illi x-xandir tal-Istat mar b'mod mill-aktar ripetut kontra l-ordni tal-qorti. B'sorsi qrib il-kurituri tal-PBS qed jisqu li dan kollu ma kien xejn ħlief ordni minn Kastilja biex il-kap eżekuttiv tax-xandir Keith Ketkuti allegatament jipproċedi b'diżrispett kontra l-Qorti ta' Malta.